B'investiment ta' 15 miljun euro l-lukanda Hilton tbidlet ta' taħt fuq. Ix-xogħol ispirat minn settur privat imħeġġeġ minn turiżmu fl-aqwa livelli u ambjent favuri negozju b'hemm għaddej 10 ġimgħat. Emanuel Fenek wieħed mis-sidien tal-lukanda spjega li l-investiment kien ilu mixtieq iżda stennew li fil-pajjiż tinħoloq il-klima ideali. Però kellna sena l-aħħar sena ta' gvern preċedenti kienet daqsxejn meta tersaq elezzjoni dejjem għandek. Isek il-negozju u l-nies tittara sa jiġri. Jeħel kollox. Waqt żjara tal-Ministru Edward Zamit Lewis Fenek spjega li mkienu raġunijiet ewlenin li waslu biex il-lukanda tidħol għal dan il-proġett ambizzjuż. Akka l-istabilità tal-prezz li tinkoraġġik akka bir-roħs tal-elettriku jgħin ħafna. Kollha xejn, jagħmilek kuraġġ li tista' tinvesti jkun vijabbli. Permezz ta' dan l-investiment il-lukanda Hilton Malta bidlet id-dera tagħha minn waħda klassika għal modern. B'hekk l-investiment jinkludi l-bidla u tisbieħ fi 300 kamra u xogħol fuq l-istabbilimenti tal-ikel. Dan anke skont ix-xewqat tat-turisti li qed iżuru iktar lil pajjiżna. L-aħħar sentej, pereżempju, x-xogħol tat-turiżmu mhux is-sentej hekk għal quddiem nista' ngħidlek x-xogħol tat-turiżmu dieħel domanda qawwija. Domanda qawwija. Issa jekk noħduh x'aħna jew le, imma bħala ġenerali pajjiż jidher b'saħħtu. Fi kliem il-General Manager ta' Hilton Malta dan l-investiment se jservi biex il-lukanda tagħti is-sem tagħha l-avvenimenti li se jiġu pajjiżna fis-snin li ġejjin. But Malta has a very exciting couple of years ahead. Obviously, we have the EU presidency next year and then Valletta, the City of Culture, in 2018. So we've carried out this investment in preparation for all of those exciting times ahead. Il-Ministru Edward Zamit Lewis faħħar l-impenn ta' Hilton Malta u ringrazzja l-ħaddiema tal-impenn tagħhom sabiex is-settur turistiku jkompli miexi l-qudiem. Juri kif għattajab inti l-istabilità fil-pajjiż, juri n-numru kemm qed jonfqu t-turisti iktar f'pajjiżna, juri id-direzzjoni tal-gvern li nagħmlu qabża fil-kwalità li noffru prodott u servizz aħjar li jfisser iktar dħul għall-pajjiż.